Is-sistema edukattiva tipprepara lill-istudenti tagħna b'tarif uħili tal-karriri diversi. Fl-livell terzjarju, l-istudenti jakkwistaw kwalifiċi akademiċi u vokazzjonali li permezz tagħhom jistgħu jkomplu jistudjaw jew jidħlu fil-qasam tax-xogħol. Dawn il-kwalifiċi jiġu deskritti bħala hard skills. Iżda llum nisimgħu wkoll dwar l-importanza ta' soft skills u min joffri l-impjieg jagħtihom ħafna importanza. Ġeneralment soft skills jikkonsistu f'ħiliet li jgħinu lill-persuna tintegra ħjar fuq post tax-xogħol. U ta' spiss qegħdin jingħataw importanza daqs il-kwalifiċi formali. Illum kwalitajiet bħal flessibilità, kreattività, kapaċità li wieħed jikkomunika oħrajn huma essenzjali għall-karriera kif ukoll għall-esperjenza tal-ħajja. Jistgħu jiġu malma dawn is-soft skills li studenti huma preparati biżżejjed b'dawn il-ħiliet niddiskutu dan fil-programm MEA tal-lum. Soft skills ġeneralment huma dawk il-ħiliet bħal ngħidu aħna li tkun kapaċi taħdem ma' ħaddieħor, li tkun kapaċi taħdem f'tim, li tkun kapaċi solvi problema, li tkun kapaċi taħseb għal jmiss, għal ġej, li tkun kapaċi tifhem sitwazzjoni li mhix qiegħda quddiemek, imma qed tarafha wara tkun kapaċi tagħmel pass il quddiem biex tindirizza. Dawk nsejħulhom soft skills. Huma importanti ħafna, ġifieri llum nafu li fid-dinja tax-xogħol. Is-soft skills, jiġri dawn il-ħiliet li taħdem f'tim, li solvi problemi, li taħseb b'mod kritiku, li tkun kreattiv, li tkun innovattiv, l-industrija dinja tax-xogħol titlobhom ħafna ħafna ħafna. U allura huma importanti ħafna għad-dinja tax-xogħol imma huma importanti ħafna wkoll il-sistema edukattiva b'modha dak li jiġri fil-klassi, apparti li tgħallem il-kontenuti, tgħallem is-suġġetti tradizzjonali u mhumiex tradizzjonali. Importanti ħafna wkoll li sistema edukattiva tajba tieħu ħsieb trawwem lit-tfal kollha f'dawn il-ħiliet partikolari. Malta qed tinvesti ħafna, kienet tinvesti, però b'mod konxju issa qed ninvestu ħafna u se ninvestu ħafna iktar ġala darba nibdu s-sillabi tagħna biex dawn il-ħiliet ikunu parti integrali mill-esperjenza edukattiva ta' kull tifel u kull tifla. Li fl-aħħar mill-aħħar it-tfal li għanna bħalissa fl-iskejjel huma il-workforce li l-industrija għandha bżonn sabiex id-dinja tax-xogħol l-ekonomija f'Malta tkompli minn xi qudiem. Iva jistgħu jiġu malma, imma jridu jiġu malma mod differenti. Hija mhux kwistjoni xi ħadd jistudja xi ħaġa għall-eżami, imma hija xi ħadd irid esperjenza. Allura l-mod kif tgħallem is-soft skills għandu jkun differenti. Aħna fl-MCAS nippruvaw nagħmluha permezz ta' suġġetti bħal entrepreneurship fejn l-istudenti għana jgħaddu m-esperienza fej jgħaddu jgħaddu fl-imkien, jgħaddu ma' studenti oħrajn, jgħaddu ma' studenti anki minn instituti u korsijiet differenti. U l-proċess li huma jgħaddu fl-imkien, jgħamlu business plan fl-imkien, jħorġu bil-proġetti u idejat fl-imkien, huwa mod kif intitgħallem ħafna skills bħal teamwork, bħal kif toħroġ idejat kreativi, ta' kif taħdem ma' klijenti. Naħseb dak huwa mod importanti. Hemm imbagħad modi oħra ta' kif inti titgħallem soft skills li ħajkollok bżonn fil-post tax-xogħol. Permezz ta' work placements, apprentistat, internships, l-istudenti tagħna ikollhom ħafna kuntatt mad-dinja reali fejn soft skills huma kritiċi u importanti ħafna. Nilqgħukom għandna l-parti tad-diskussjoni fil-programm tagħna MEA llum kif rajtu fl-introduzzjoni tagħna u anke fl-intervisti li kellna f'din l-ewwel parti tal-programm, illum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar dawn is-soft skills. Fil-fatt magħna fl-istudju għal dan il-programm illum għandna l-Sur Joe Farrugia, Direttur Ġenerali tal-Malta Employers Association, insellimlek Sur Farrugia flimkien miegħu llum għandna l-Sur Ivan Refolo, Head of HR and Corporate Communications ta' kumpanija privata. Grazzi li tinsabu magħna. Suġġett interessanti għaliex kif rajna fl-introduzzjoni. Ħafna drabi is-sistema edukattiva tippreparana għal hard skills aktar milli soft skills, però l-ewwel qed meta qegħdin ngħidu soft skills għax x'qed nirreferu eżattament u kemm huma importanti għas-suq tax-xogħol Sur Farrugia. Irridu niftakru li l-għan ewlieni tal-edukazzjoni huwa l-formazzjoni tal-karattru. Illi veru nitgħallmu lingwi, xjenzi, snajja, però fl-aħħar mill-aħħar il-qofol l-ikra ħaġa fundamentali li tifforma l-karattru. U mill-karattru ħafna drabi joħorġu dawn is-soft skills, vuol dirji kemm persuna tkun kapaċi tagħmilha ma' ħaddieħor, kemm tikkomunika, kemm tista' tkun kreattiva, kemm tkun persuna li kapaċi tieħu inizjattiva, kemm tkun problem solver, kemm tkun kapaċi taħdem bħala parti minn team. Dawn huma kollha ħiliet li jmorru oltre mill-
kwalifikazzjonijiet akademiċi jew vokazzjonali. Qed isiru iktar importanti għal diversi raġunijiet fosthom il-fatt li llum naraw li ħafna nies li jispiċċaw l-istudju mhux bil-fors jaħdmu fil-linja li jkunu studjaw fiha pereżempju. Allora ġi li ssib xi ħadd li kwalifika fi xjenzi però qed jaħdem f'management jew mar jgħallem. Allura qed naraw li din il-flessibilità anki ta' karrieri hija bbażata ħafna fuq il-kunċett ta' dawn il-soft skills. U aktar ma jgħaddi żmien iktar qed ikunu importanti. Mela, naħseb illi fejjiet lu soft skills huma l-kwalitajiet li aħna ma nsibux fil-kodba u ma nitalmux fil-kodba. Tara d-differenza tagħhom normalment iżjed fl-azzjoni milli fil-fatt fil-karta. Għalhekk daw ikollhom l-effett fuq ix-xogħol u fuq min tażel għax-xogħol. Peress li jekk tħares lejn dik li hija integrità, attitudni lejn ix-xogħol, komunikazzjoni tajba, il-mod li wieħed kapaċi jieħu korrezzjoni iżjed kritika kostruttiva u li forsi ikun juża problem solving skills. Dawn huma ċerti soft skills li inti tista' taqra fuqhom imma jridu jkunu ingrained ġo fik biex inti iħallu l-effett tagħhom. Fil-fatt naraw illi diversi xogħlijiet jitolbu soft skills differenti. Pereżempju jekk tqabbel persuna li ħad tiġi impjegata għal receptionist fejn is-soft skills li l-persuna jrid ikollha huma li tkun kapaċi tilqa' n-nies, ħelwa man-nies, ċerta karizma illi tagħmel il-persuna lil dak li qed jiġi iħossu mill-uħ. Din mhux neċessarjament li hija xi ħaġa illi il-persuna ħajkollu livell akademiku għolju ħafna. Biss hemmhekk is-soft skills jagħmlu differenza kbira. Imbagħad issib ċerti xogħlijiet oħra għalmuma pereżempju computer programmer fejn ċerti soft skills mhumiex daqshekk bżonn jużi. U tara illi id-diversi professjonijiet u xogħlijiet jirrikjedu soft skills differenti. Tara ħafna drabi l-effett ta' soft skills ħafna drabi tara in-nuqqas tagħhom. U tqabbel jekk itħares lej persuna f'dipartiment u persuna f'dipartiment prattikament identiku. Għaliex tara dak għandu n-nies miegħu illi lesti isegu u jimxu mingħajr ħafna kliem. U l-persuna l-oħra trid bil-fors tispjega u terġa' tispjega u jerġa' jsaqsu imma għaliex qed tajlek. U din hija naħseb li żjed ħaġa illi tista' tiġi ingrained illi il-persuna ikun kapaċi jikkomunika b'mod effettiv u li min qiegħed jisimgħu iħossu komdu illi min qed ikellmu għandu l-integrità, għandu l-onestà u forsi jista' jafda. Li ħafna drabi twaqqaf il-barriers ta' komunikazzjoni. Ħafna drabi jiġri illi meta tkun qiegħed xi ħadd qed jagħti istruzzjoni ordni jew kwalunkwe istruzzjoni, taħli ħafna iżjed enerġija biex tkisser il-barriers tal-komunikazzjoni milli biex twassal il-messaġġ. Meta jkun hemm dak l-element ta' li wieħed jafda u jħossu komdu jaħdem ma' dak li jkun, allura dawn il-barriers kollha jaqgħu u il-messaġġ jasal ħafna iżjed malajr u effettiv. L-istudenti tagħna qegħdin ikollhom dawn is-soft skills? Naħseb li llum f'dinja illi id-dinja fejn knowledge qed jikber b'mod astronomiku. Ma ngħidx li naħseb li mixin. Veru forsi m'aħniex mixin biżejjed pass maġġel biżejjed, biss il-fatt illi naraw l-istudenti illum għandhom opportunitajiet illi waqt li qegħdin jistudjaw opportunitajiet li jistgħu jaħdmu, li jagħmlu work experiences, li imorru apprentistati, studju barra minn Malta, work placements, daw kollha jagħtu l-opportunità lill-student illi ikabbar ħafna il-knowledge tiegħu u l-skills tiegħu li jippreparaw ħafna iżjed għax-xogħol. Fil-fatt naħseb anki da x-xogħol li jagħmlu fis-sajf. Għak jekk ma jkun xogħol li għandu xi qasam mill-istudju tagħhom, jmorru xogħol f'catering, jitalmu ħafna minnu. Għax jiltaqgħu ma' n-nies, jitalmu kif
anke kif jieħdu ordni. Okay, jitalmu jiddiskutu etika ma' klijenti, jidaw ma' kollha affarijiet li jitalmu minn daw xogħol. Fil-fatt li tinsemmu l-kelma jitalmu, soft skills, huma xi ħaġa li wieħed jista' jitgħallimhom jew huma xi ħaġa li wieħed jitwieled bihom. Naħseb element ta' tnejn li hemm nies li minnhom ikollhom ċertu skills, ċertu ħiliet. Però anke l-esperjenza tal-ħajja tal-mek ukoll. U għalhekk forsi s-sistema edukattiva tagħna llum għadha bbażata ħafna fuq l-eżamijiet u x'niftakru allura ma nagħtux importanza biżejjed. Lej dak li inti mbagħad kapaċi tagħmel jew kapaċi toħroġ minnek innifsek bħala personalità. U ħafna employers anke meta jiġu biex jagħżlu impjegat il-kwalifiċi huma importanti ħafna. Imma barra minn hekk ifittxu wkoll il-kwalitajiet oħra tal-persuna. Il-faċċ taqt nidħol jekk dawn is-soft skills jekk joħorġux waqt interview. Però permettu li ftit, ser nagħmlu waqfa qasira kummerċjali imbagħad inkomplu bit-tieni u l-aħħar parti u anke nidħlu dwar dan nibqgħu magħna. Nilqgħukom magħna t-tieni u l-aħħar parti tal-programm tagħna MEA llum fejn qegħdin nitkellmu dwar l-importanza ta' soft skills fuq il-post ta' xogħol u anke li impjegati jkollhom dawn is-soft skills. Konna qegħdin nitkellmu qabel ma minna dik il-waqfa qasira waqt interview. Kif min iħaddem ħajjinduna illi il minnet jintervista għandu dawn is-soft skills għaliex ħafna drabi l-hard skills tarhom għax tgħid akademikament dan fuq is-CV. Bliema mod. U fil-fatt is-CV ħafna drabi is-CV waħdu jagħti ċerta impressjoni. L-interview fil-fatt tagħti tagħmilha iżjed sħiħa dik l-impressjoni. Biex inkunu fair ukoll, illum ħafna iżjed applikanti jippreparaw ruhom aħjar. Fis-sens illi llum jagħmlu riċerka fuq il-kumpanija jaraw x'qed ifittxu u ħafna drabi jkunu qed ifittxu dawk it-tweġibiet li qed jistenna l-employer. Allura jsew image. Allura tagħmilha, ekku, allura tagħmilha fil-fatt kont se ngħid, tagħmilha iżjed diffiċli għal min qed jagħmel l-interview illi jagħżel bejn wieħed illi qed jipprova jimmarketja lilu nnifsu b'mod vera tajjeb u wieħed li forsi qiegħed lura. U hawn jidħlu illi l-esperjenza forsi tal-mek iżjed illi tidħol daqsxejn iżjed fil-fond u tagħti titlob eżempji. Għax fil-fatt issib ċerti affarijiet li qed jgħidlek mod u mbagħad tagħtih tgħidlu tieni sitwazzjoni u s-sitwazzjoni ma taqbilx ma dak li jkun għadu kif u hemmhekk joħroġ dak it-tip ta' bluff. Fil-fatt iva naħseb jien kieku is-soft skills mhux importanti, kieku l-interview kważi kważi l-qasem żonn għax hemm is-CV, però nies ma jintażlux fuq is-CV biss. L-intervista hija importanti. L-intervista hija importanti għax tara il-persuna, il-persuna x'inhi. Is-CV qisha nikkumpara jiena bħal ritratt ta' passaport li jtik ix-xebħ ma jtikx il-persuna, ma jtikx il-karattru. Ekku. Ma interview trid mbagħad toħroġ iktar minn hekk. Illum il-ġurnata, it-tfal tagħna, iż-żgħażagħ tagħna wkoll, jiġifieri l-ġenerazzjonijiet futuri tagħna nistgħu ngħidu li meta jkunu żgħar għandhom ħafna opportunitajiet li forsi fil-passat forsi ma kinux daqstant. Minna ta' żgħira jmorru pereżempju kant fin drama li awtomatikament joħorġu ċertu karatteristiċi li wieħed ikun iktar ikollu self-esteem iktar għolja pereżempju. Guides jew scouts li joħorġu. Soċjetà ċivili għandha rwol importanti. Ekku, ekku, ġifieri kemm jgħinu dawn fl-iżvilupp ta' soft skills. Ħafna, ħafna għaliex barra l-istudji tal-iskola ħansejħulhom hekk, ikollhom esperjenzi oħrajn. U dawn ituhom ħafna exposure għal diversi sitwazzjonijiet illi jekk inti qed tisfen, inti ħafna drabi qed tisfen bħala parti minn team. Allura teamwork. Ħadd titgħallem illi inti ċertu movimenti ħadd tagħmilhom tissinkronizza ma' ħadd ieħor. Jekk qed tilgħab logħba futbol,
Taf met għandek tiġu, taf met għandek tqassam il-ballun. U dawn l-scouts, per eżempju, jittrażmettu ħafna valuri. Valuri ta' disċiplina, valuri. Leadership skills. Leadership skills. Allora dawn huma kollha affarijiet illi s-soċjetà ċivili u anke għaddiet edukattivi oħrajn barra l-iskejjel jindukraw fit-tfal tagħna. Però nikkonċentraw fuq iż-żgħażagħ u t-tfal. Is-soft skills anke għall-kbar li huma affarijiet dawn ħiliet illi inti ġġor miegħek. Matul il-karriera kollha u partikolarment meta jkollok xi ħadd illi għal ċirkostanzi li jixtiequ mhux jixtieq ibiddel ix-xogħol jew inkella ma xtaqx ibiddel ix-xogħol imma telef ix-xogħol u jrid isib xogħol ieħor, hemmhekk meta iktar ma tkun avvanzat fl-età, iktar ħajna taw importanza is-soft skills. Għax jekk ikollok fuq l-40 sena ħafna drem x'għod jgħidulek imma intix tgħallimt fil-kors, l-università jew fil-diploma li kellek, il-kwalifiċi jittieħdu for granted. Imma mbagħad iktar ħajraw it-tip ta' persuna li inti u għaliex l-organizzazzjoni li qed titkellem magħha għandha toffrilek l-impjieg. U fil-fatt, waħda mill-affarijiet li jfittex l-interviewer illi barra li tara s-situazzjoni, il-kandidat li għandi qudiemi, kemm huwa flessibli, kemm jaddatta ruħu għax inti li trid, mhux kull kandidat huwa ideali għal kull pożizzjoni. Issa ħafna drabi dak li jipprova jagħmel l-interviewer illi dan fit-tali pożizzjoni kemm huwa kapaċi jadatta, kemm huwa flessibli, kemm huwa kapaċi jaħdem f'tim, kemm huwa kapaċi jikkomunika sew u kemm fil-fatt huwa kapaċi ikun leader minn arma jinforza. Iġifieri jkun the accepted leader biex ngħidu la hekk li ħafna drabi illi daw il-kwalitajiet għalkemm forsi ma titgħallimhomx mill-kotba biss bl-esperjenza naħseb tista' tippolixjhom. U ħafna drabi nitgħallmu nara minn istess illi liżjed li nitgħallem minn żbalji li nkun għamilt. U ħafna drabi fil-fatt hemm sejjin glajdu ma nistgħux ngħixu biżejjed biex nagħmlu l-iżbalji kollha li nitgħallmu. Allura ħafna drabi rridu nitgħallmu l-iżbalji ta' ħadd ieħor ukoll. Semmejt il-ħiliet ta' komunikazzjoni, il-communication skills, għaliex ħafna drabi il-komunikazzjoni hija importanti fuq il-post tax-xogħol, kemm jekk qed tagħmel xogħol fejn qed tiltaq ma' nies u anke fejn qiegħed ma' l-kollegi tiegħek fuq il-post tax-xogħol naturalment. Però jiena semmejt li l-ġenerazzjoni żgħira tagħna għandhom ħafna opportunitajiet. Minnaħa l-oħra forsi għandhom xi fixkilhom ukoll. Illum għandna ġenerazzjoni li forsi bil-lob tal-computer qed jinqataw ħafna lihom ukoll. Taraw li taffetwa fiż-żgħażagħ li jiġu biex jisfittxu xogħol? Illum id-distrazzjonijiet huma ħafna. Ġifieri kibru, ġifieri bħalma kiber it-tagħlim u kiber l-erf, imma kibru ħafna magħhom id-distrazzjonijiet. Ħafna drabi min ikun qed jimpjega dejjem ifittex kemm jista' jkun għandu il-passjoni għal dik il-ġob, mhux sempliċement illi jiena rrid ġob, jiena sempliċement fix-xin meta tibda tara ħafna borders għadek qiegħed laqqas u diġà qed tfittex ix-xogħol u tfittex il-borders imminthom taħdmu wara dak il-ħin jew taħdmu dak tibda ta' mentri tara ieħor lej jiena għajliżet, kemm nista' għandi ċans nitgħallem, kemm għandi ċans nitgħallem, u hemmhekk tara l-passjoni. Illi persuna qed ifittex xogħol u mhux xogħol tal-mument hemmhekk tagħżel minn persuna qed ifittex xogħol tal-mument qed ifittex karriera u kemm jista' jiżviluppa. Il-fatt imma li llum hawn ħafna minn fejn tagħżel hawn ħafna xogħol minn fejn żagħżugħ jew persuna li qed ifittex illi jidħol fis-suq tax-xogħol jew li jbiddel ix-xogħol għandu ħafna għażla. Jista' jkun li dan qed iwassal biex forsi dak li jkun lesti li ma jiċċettax kollox? Li jiġri ikollok demands iktar olin. Allora l-aspettattiva minnaħa ta' min qed ifittex ix-xogħol ikunu iktar olin għax għandu minn fejn jażel. Speċi dak li ma tistax it-tieni inti. Ħajtiju li ħadd ieħor. Allura m'għandix problema, però ma ninsewx illi l-ekonomija għandek element ta' ċiklu li mhux dejjem titla u titla jista' titla però jkun hemm perjodi oħrajn fejn tinżel xi ftit ukoll. U għalhekk huwa importanti illi daw is-soft skills ikunu dejjem hemm. Kemm meta l-ekonomija sejra tajjeb u kemm meta l-ekonomija ma tkunx
sejra daqshekk tajjeb. Għax daw trid iġorrhom miegħek. Huwa parti mill-bagalja tiegħek. Ekku, wieħed kif jista' jakkwistom jew inkella jekk mhumiex daqshand b'saħħithom fil-karattru tiegħu jipolixxihom. Naħseb li iżjed mod illi tista' tallem u tmexxi dan it-tip ta' tallem huwa bl-eżempju li ħafna drabi li aħna nippruvaw ngħidu nitalmu mill-kotba, imma ħafna drabi l-eżempju ikaxkar kif jgħidu. U ħafna drabi il-mod illi min imexxi juża ċerta etika professjonali illi kemm fil-komunikazzjoni, kemm f'dik li hija fairness u l-mod kif jittratta ma' n-nies. Dajjejn illi biex min ikun min qiegħed tisegwu, min qiegħed impjegat hemmhekk, jibda jaċċetta u jara twaqqa ħafna kif semmejt qabel dawk il-barriers tal-komunikazzjoni li inti jiena nikkonċentra fuq dak li għandi nikkonċentra mhux fuq dak li huwa madwar u dawk li qiegħed jostakolaw il-messaġġ veru. U għal kif l-iskejjel li inħajru aktar li l-istudenti jipparteċipaw. Li inti mhux sempliċement ħattin il-ura fl-eżami dak li tajtek jien, imma li toħroġ iktar l-ideat tiegħek li jkun hemm iktar lok għal-kreattività, għall-espressjoni, illi sfortunatament mhux dejjem insibuha. U sa tista' tiġi mill-individwu, però anke s-sistema. Is-sistema hija għadha bbażata wisq li tipprova tiftakar dak illi qalulek fil-klassi. Imma l-importanti llum l-iktar meta niġu biex napplikaw dak li tgħallem fuq il-post tax-xogħol, mhux dak li taf. Imma dak li kapaċi tagħmel. Dawn huma żewġ affarijiet differenti. Kemm inti kapaċi tapplika fil-fatt inkomplu l-applikazzjoni jew l-applikazzjoni. Fil-fatt din narawha ħafna. Fil-livelli terzjari li jibdew għall-ewwel degree, id-differenza għal dawk li jmorru għall-master's degree jew wara. Fil-fatt tara l-istudenti li jmorru għandhom it-teżi tal-ewwel degree normalment huma fit-tex mexxi unless tiegħek. Dawk li jmorru ikunu vera sejrin għal-iżjed livell avanzat, normalment ikunu qed ifittxu riċerka illi iżjed applikata u hemmhekk fejn tgħin l-industrija fil-fatt. Jiena nirringrazzjakom ħafna li kontu magħna wasalna biex nikkonkludu kien programm interessanti bla dubju anke għal min qed isegwina tkellimna lhom dwar dawn is-soft skills li huma importanti fuq il-postijiet tax-xogħol tagħna. Grazzi lil Misidna li kellna magħna fl-istudio, grazzi lilkom ukoll li segwejtuna. Programm iħor MEA jkun magħkom bħalhom ġimgħa fl-istess ħin. Sa dakinhar inselmulkom.